Malta hija mħejjija sew għal meta r-Renju Unit jitlaq mill-Unjoni Ewropea. L-ekonomija hija b'saħħitha biżżejjed biex ma tkunx affettwata mill-Brexit u l-banek Maltin mhuma fl-ebda periklu. Dan ikkonfermah il-Prim Ministru Joseph Muscat wara laqgħa tal-Kabinett fejn qal li qatt daqs illum ma kien evidenti il-bżonn ta' tmexxija soda u b'kompetenza ekonomika fil-pajjiż. Dawn huma żminijiet importanti għal pajjiżna, żminijiet ta' challenge u żminijiet ukoll ta' opportunitajiet. U biex nagħmlu dan kollu rridu nkunu ċari li l-focus tagħna fuq it-tmexxija ekonomika tkun unflinching, tkun ċara u li jkun hemm kompetenza fl-ogħla livelli tal-gvern kif titmexxa l-ekonomija ta' pajjiżna. Stqarr li l-proċess tar-referendum huwa biss il-bidu tal-proċess ta' Brexit u għaldaqstant fadal mill-inqas sentejn biex jibdew jinħassu t-tibdiliet miċ-ċittadini. Is-sitwazzjoni tal-Maltin li qed jgħixu fl-Ingilterra bħalissa u l-Ingliżi li qed jgħixu Malta mhijiex se tinbidel sa sentejn oħra. L-istess hija s-sitwazzjoni tal-1025 student Malti li qed jistudjaw fir-Renju Unit. Il-Prim Ministru rimarka kif huwa mistenni li d-domanda l-edukazzjoni terzjarja u post-terzjarja f'pajjiżna tiżdied minn dawk l-istudenti Ewropej li jfittxu istituzzjonijiet edukattivi li jgħallmu bl-Ingliż. Il-ftehim li l-Gvern Malti għandu mal-isptarijiet Ingliżi mhumiex se jkunu affettwati għaliex dawn l-arranġamenti huma bilaterali u jmorru lil mill-isħubija fl-Unjoni Ewropea. L-istess is-sitwazzjoni dwar il-pensjonijiet li l-Maltin jirċievu mill-Ingilterra. Id-deroga fl-eżenzjoni li Malta għandha tal-VAT fuq l-ikel u l-mediċini li kienet miftehma fuq l-eżempju tar-Renju Unit se tibqa' fis-seħħ. Wara r-riżultat ta' Brexit, il-Gvern ikkonferma formalment ukoll għadd ta' investimenti Ingliżi li mistennija jibdew joperaw f'pajjiżna fi żmien li ġej. Il-Prim Ministru qal li l-waqa' fir-rata tal-isterlina mhijiex se taffettwana fil-futur qrib, iżda tista' taffettwana fir-rata tat-turiżmu fis-snin li ġejjin. Muscat stqarr li Malta ħadd titlef alleat fl-Unjoni Ewropea f'diversi setturi fosthom dak ekonomiku, imma fl-istess ħin jinfetħu diversi opportunitajiet fosthom fl-oqsma tas-servizzi finanzjarji u l-gaming illi Malta lesta li taħdem għalihom. Nemmnu illi Malta tista' tkun waħda mill-gateways Ewropej għar-Renju Unit. Tista' tkun u nemmnu li hemm spazju biex Malta tkun gateway ewlenija għal kummerċ bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea, għal realtajiet ġodda, għal eżiġenzi ġodda ta' kumpaniji li jistgħu jinħolqu. Dan huwa possibbli minħabba fatturi komuni bejna u l-Ingilterra, fosthom il-lingwa, it-tradizzjoni legali u l-fatt li aħna membru tal-Commonwealth. Dwar il-Presidenza Ewropea tal-Ingilterra li taħbat wara dik Maltija, il-Prim Ministru qal li Malta tippreferi kieku ma ġġeddietx it-terminu tagħha u dan minflok jgħaddi għand il-pajjiż li jkun imissu, l-Estonja. Minkejja dan Malta se tilab rwol fi Brexit ukoll. Parti minn dawn in-negozjati li ħajwaslu għal ħruġ tar-Renju Unit bl-assumption li qegħdin naħdmu fuqha mill-Unjoni Ewropea se jsiru waqt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill Ewropew u aħna ninsabu fully geared, ninsabu lesti illi nidħlu għal din ir-responsabilità. Il-Prim Ministru u d-Deputat Prim Ministru Louis Grech saħqu li jużguru li l-Unjoni Ewropea għandha tirrifletti kif tista' tinbidel u ssir iktar realistika u flessibbli.